Bonġu tfal, illum qed nilqawkom minn post differenti. Illum iddeċidejna li għajdin nikkampjaw ftit aħna naqraw storja li għandha x'taqsam daqsxejn mal-irqat. Infatti, ara daqsxejn x'għandi ħdejja jiena. Żveljarin, dan għax ix nużaw normalment. Ħalli qajjimna speċjalment meta tkun xi ġurnata tal-iskola forsi bħalissa ma tantx aħna nisimgħu ħidoq għax maħniex immorru skola. Imma meta tkun ġurnata tal-iskola, ikollna nisimgħu ħidoq l-iżveljarin għax veru. Ikollna bżonnu ħalli ma nafux ċar tal-iskola. U kif jagħmel normalment dal-iżveljarin? Jaja ċejn il-ħossijaw. Iva, jkollu jaja biex iqajjimna u jkollu jagħmel naqra ħoss mhux ħażin biex inqumu fil-ħin. Ħalli ma nibqgħux reqdin għax jekk idoqq fil-baxx. Smajtuh jekk idoqq fil-baxx. Ma nisimgħux, issa naħseb intom ukoll għandkom xi żveljarin id-dar dan inserta naqra antik. Pruvajna nażlu għaż-żveljarin aħna illi jixbaħ lill-iżveljarin li għandna mal-ktieb, provajna nażluh jixbħu kemm jista' jkun hawn ħafna stili differenti, L-iżveljarin għandkom tkunu tafu li ilhom jeżistu ħafna, ilhom jeżistu ħafna. Ħalli għalissa nagħmlu ma' ġenbi l-iżveljarin. Ħarsu naqra lejn il-ktieb. X'ismu qabel xejn il-ktieb? Antonin l-iżveljarin. Aw għandu isem l-iżveljarin, tagħkom għandu isem l-iżveljarin? Le, dan insert għandu isem, jismu Antonin dal-iżveljarin. Kif tidher l-espressjoni ta' wiċċu Antonin? Ferħan. Taħsbu illi min jisimgħu idoqq ikun ferħan imma? Skont fejn trid tmur forsi għax jekk tkun ħerqan li tmur x'imkien filgħodu u tisma' l-iżveljarin idoqq, forsi hemmhekk iva tieħu pjaċir tisimgħu. Imma naħseb il-maġġor parti tan-nies ma tantx jieħdu gost li jisimgħu l-iżveljarin għax vera. Intom tħobbu tisimgħu l-ħoss tal-iżveljarin filgħodu. Ġuljalin qalet le u inti Jodrien. U l-Jodrien li tjaqata dak il-ħoss jgħajjat u veru, bil-forsi li tjagħmel naqra ħoss jgħajjat mhux ħażin. Qegħdin naraw żewġ kuluri prinċipali f'dal ktieb li ma huma. Oranġana, l-isfar u aħmar. Iva, jismu oranġo fl-isfar u xu għandna l-aħmar. Ekku. Is-swed u naqra abjad. Għax dal-iżveljarin qatt speċjali għandu għajnejn, idejn, saqajn. Speċjali u sabiħ ħafna dan Antonin. U bħal, bid-daqqa fuq fommu. U imni. Kollox għandu. Innu. U għandna l-isem tal-ktieb miktub kbir li diġà għedna illi huwa Antonin l-iżveljarin. Antonin l-iżveljarin bitri naqra iżgħar għandna l-isem tal-awtriċi illi hija Audrey Frigieri fil-waqt li l-illustratriċi hija Marisa Attard. Naħna l-Audrey. Iva, għandna l-Audrey, ma mhux kitbitu imma mhux L-Audrey għandu semmi. Ekku, issa tfal, ħanurikom xi ħaġa jiena. Il-librerija la darba terġa' tiftaħ għandna dan il-ktieb. Dan il-ktieb li jinsab fil-librerija fih kemm din l-istorja li ħanaqraw illum Antonin l-Iżveljarin, kif ukoll storja oħra ta' Karlo l-Fatat imqareb. Jiġifieri la tiftaħ il-librerija nistedinkom tisselfu dan il-ktieb u bekk li tkunu tistgħu taqraw żewġ stejjer minnu. Però għalissa dan jiena ħanħalli hawnhekk. Tajjeb, għaliex jiena minn fuq dan il-kbir se naqrallu. Issa ħarisna lejn quddiem tal-ktieb. Ħarsetta. U ħandawwar fuq wara biex bekk inkun nista' naqra il-ħarsetta li nsibu fuq wara tal-ktieb. Fabiola issa għandha lil Antonin biex iqajjimha għall-iskola filgħodu. Xejn m'għandha grazzja miegħu. Iżda għax l-tajja ma jagħtihiex. Bħal mela dajti għal-tajja. Uffa, xi dwejjaq fih, anke meta tkun festa jdoq. Tgħid tidraħ,
armieħ. Istorja fuq min jimela apparti fuq Antonin. Fabiola. Għanna xi ħadd li jismu Fabiola. U sissa mill-ħarsetta li Fabiola tħobbu lil dal-iżveljarin jew le? Le. Ma tantx tidher li tħobbu. X'nagħmlu? Nibdew dal-ktieb? Iwa. Hawnhekk ara ħanurikom stamp oħra ta' Antonin naraw daqsxejn. Istess pal-ewwel qal. Ekku, hija daħqan. Sa kif qed intaraw illum Ġulja li Adrian jisom qegħdin jirreċċaw la ftit. Ħanaraw daqsxejn se jagħmlulna. U minn xiex ħanibdew hawnhekk? Twin. Mill-ħoss tal-iżveljarin infatti. Tridux nibdew billi nisimgħu naqra l-ħoss tal-iżveljarin tagħna wkoll. Ħanisimgħu ftit. Daq. Trin. Spring, sprang, splum. Trin. Lady Anthony. Spring, sprang, splum. Għaw Ġulja Lin saret Fabiola l-lum, araħħa trid tibqa' reqda ma tridx tqum qalet. Nistgħu dejjem nibqgħu reqdin imma le hux kultant irridu nqumu. Rridu morru lejn l-iskola ħafna drabi, allura għandna bżonn li nqumu bħalissa le. Bħalissa forsi ma tantx qed nisimgħu l-iżveljarin u qrajna din l-istorja mela biex infakrukom naqra fih. Għax għandkom liddi. Għanna qampina. L-iskola jkollna l-qampina, iva. Għaw fej qegħdin hawnhekk. Il-kamra tas-sodda. Il-kamra tas-sodda. U min qegħdin naraw issa hawnhekk? U s-sister ta' Fabiola. Tajt oħta dik Fabiola u oħta. Mela bħalkom it-tnejn hawnhekk. Jew inkella għandna Fabiola ma xi pupa minn tagħha, qegħdin fis-sodda. U x'qiegħda tagħmel Fabiola? Qiegħda torqod, qiegħda. Ħankomplu. Ġdid fjamant l-iżveljarin, xtrawh kif bdiet l-iskola, kulur aħmar bl-oranġjo, rigal għal Fabiola. Ilu għandha xejn dal-iżveljarin Fabiola. Kemm ilha li bdiet l-iskola mela tawula apposta, biex tibda tkun fil-ħin għall-iskola tawula mela. X'taħsbu? Ħadet gost bih dan ir-rigal? Le. Naħseb tawula r-raġuni jien għax ma tantx tħobb tkun kmieni fil-ħodu. X'taħsbu? Idu eżatt fiex ħin? Ma s-sitta infatti jekk tħarsu daqsxejn. L-arloġġ kemm tal-faċċata tal-ktieb u kemm tal-iżveljarin tagħna qegħdin juru s-sitta, Qegħdin juru s-sitta ta' filgħodu jew ta' filgħaxija? Ta' filgħodu. Naħseb ta' filgħodu jien għall-iskola. Mela, idu eżatt ma' s-sitta f'kull imkien fid-dalma. Meta dil-povra tifla tkun f'nofs l-isbaħ ħolma. Mela xi tkun qiegħda tagħmel di Fabiola fis-sitta ta' filgħodu jew xi tkun għadha tagħmel? Tkun għadha d-dejja minn l-isbaħ ħolma, għadha riqda għadha d-dejja minn l-isbaħ ħolma. U x'taħsbu? Tkun trid tagħti kasu lill-iżveljarin u tqum. Intom tieħdu post twaqfu l-isbaħ ħolma, Le, u naħseb ħadd ma jieħu gost iwaqqaf l-isbaħ ħolma. Ħanaraw daqsxejn Adrian inti miss. X'qed jagħmel Antonin hemmhekk? Qed idoqq. Meta jivvibra, jidwi kollox jibda jirtot, iċekċek u jirrambla, jirbombja, qisu ġej terremot, trin. Araw daqsxejn, meta jkun jagħti duq, kollox iċekċek miegħu, kull ma hemm fuq il-komodina jew fuq l-iskaffa kollox jiċċaqlaq mela iktar jiżdied l-istorja
xorbi, x'taħsbu? U kulħadd iqum. Hekk suppost, dak xogħol l-iżveljarin iqajjem lin-nies. Il-kelb qam il-kelb araw. Su maħsub. U jisu maħsub nasab jiġilu bħal odrijan jinħasad. Jew kulħadd tat-tilni jagħti iqum. Kulħadd jibda jqum iva, hekk suppost għalmenu dak xogħol l-iżveljarin. Fabiola tħobb tixxaħxaħ dejjem mimlija nas. Illum mhux sejra skola, bitada mmur fil-każ. X'qalet li ħadd tagħmel di Fabiola? Sejra skola jew llum? Le. Le, mela di tista' tiddeċiedi hi meta tmur l-iskola u ma tmurx? Le. Suppost bitada ġifieri llum taqbiża u tmur l-għala. Hekk tista'. Ma naħsibx li tista' ta'. Issa naraw tagħmel xekk jew le. No kontem nimmu. U mela, Aħna qed nistgħu. issa bħalissa le. Hawn x'qed naraw issa, Il-barra. Barra. U kif inhi l-atmosfera hemm barra? Mhux sabiħ. Mhux sabiħ, u x'inhu t-temp tajt, x'inhu t-temp? Ir-riħ araw is-siġar kif sejrin jidher li huwa r-riħ mhux ħażin. X'inhuwa? Il-bar, probabbli li huwa l-bar għax ix-xita wkoll. U x'qed naraw hawnhekk araw? Għandna r-ratu s-sajjetti wkoll. Mela nsertat, ġurnata tipikament xitwija, ġurnata kiesħa. Araw daqsxejn xemmen barra. Intom tħobbu toħorġu minn ġossodda meta taraw li barra dak it-tip ta' temp. Tħontu jax tħobb il-maltemp? Ħafna drabi, iktar kemm naraw il-ksieħ u x-xita u r-riħ. Barra mit-tieqa, iktar ma jkollniex abtit inqumux. Mhux taħsbu ħadd tqum Fabiola jew le? Hemm kesħa wisq hemm barra, wisq xita riħ u razz. Bil-wisq aħjar hawn ġewwa, kemm hu isbaħ l-irqad. X'taħsbu sabiħ l-irqad jew? Min jgħidlek sabiħ ħafna u fatti l-irqad, intom tħobbu torqdu. Tħobbu. Trin, ma xi ħadd mhux se jħallikom torqdu ta'? Tafu li jiena kif ġbajt bit-testijiet, ħalluni ftit mistrieħa x'kastik l-eżamijiet. Tajt għandha xi eżami llum Fabiola l-iskola jew xi test. U iktar u iktar ma trix tmur lejn l-iskola. Min jafu, imma xebat donna ma tantx tħobba l-iskola laqqas, jew ma tħobbx it-testijiet u l-eżamijiet. Min jaf? Fetħithom għajnejha. Għamet kieku, sematu Lisa. Lisa rrabjata, u x'vera, hekk Lisa? Rrabjata ħafna. Hekk tidher irrabjata ħafna. Għamet mis-sodda però. Għamel xogħol u s'issa l-iżveljarin. Għajjima, ma ħadirix mis-sodda. Suppost joħroġa mis-sodda dan ukoll. Għadhom miftuħin għajnejha. X'reġa' tagħmel di? Reġa' traqdet, dak mhux xogħol l-iżveljarin imma xogħol li qajjima u joħroġa mis-sodda. Infatti jekk naraw daqsxejn l-espressjoni ta' fuq wiċċ l-iżveljarin issa. L-iżveljarin m'għadux diddaħħka fuq fommu, issa mdejja għaliex taħsbu li huwa mdejja. Għax ma jistax jibba il-Fabiola. Issa sara, issa dawat qiegħda tinqala. U kemm ferħana. Il-kelb u r-rajt jisu għaddilu issa ma l-iżveljarin imdejja għax ma milx solu tajjeb għadu, ma rnexxilux iqajjimha. Is-sodda sħuna banju, il-lożor bħal ħarir, l-imħadda qisha sħaba, għandi nas veru kbir. Min taħsbu li qed jgħid hekk? Fabiola.
Fabiola, għandha nas veru kbir, infatti jarawha. Reġa' tintefa' din. Fabiola qed titrembel imkebba bħal bebbux. Reġa' tħalqet għajnejha. Ġaraqdet. La tajtux. X'għamlet din? Reġa' traqdet. Waj, Antonin ċidu biex għajjima. Mela kif reġa' traqdet dina Fabiola? Ħabba fek imma jekk tkun ġurnata ta' skola. Tista' toqgħod tgħid illum mhux sejra skola għax hemm il-maltemp barra. Ma nistgħux ngħidu hekk, imma din naħseb hekk ħa tgħidha. Tridux nippruvaw inqajmu naqra aħna wkoll. Ħanaraw, nippruvaw inqajmu aħna, forsi jirnexxielna. Ħajt jirnexxielna nqajmuha. Ħanaraw x'ħaj jirnexxielna. Min jmissu? Aw. Dan iqdar Fabiola. Kif qamet issa? Bil-qiegħda kif qamulna Ġulja l-innu Adrian naraw qamu bħala. Imma din irrabjata tidher arawha x'waħda din. Kemm tidher irrabjata. Qiegħda f'ħolma sabiħa mimlija ikel fin. Ma kif taqbad pastina. Iċempel, min taħsbu? Antonin. Iċempel. Iċempel Antonin. Samaw daqxej Fabiola setajt. Daqxej xtrawuli jagħmlu qatt ma tmurajnu bih. Lan għada fil-ħodu, il-barba xkornani. X'beħsiba tagħmel Fabiola? Meta l-għada fil-ħodu nani. Tarmi l-isvelja li qalet. Tridu iktar mela. Dejja qajsu dejja qabil kbir. Ma tridux idoq iżjed lil dan Antonin. Mux nistaqtara tidoq. Mux jola dan jisu dan Antonin u l-kelb jinbaħara bawwaw min jaf xi storbju fil-kamra tas-sodda bħalissa bej Antonin u l-kelb jagħmlu l-istorbju jien ma nafx kif Fabiola għadha ma qamitx fuq saqajja, għadha ma qamitx fuq saqajja. Waħda din, kif saret Fabiola? Taħsbu li hija serena, u tranquilla. Tidher irrabjata li ma ngħidlekx hawnhekk, ara kif ħajġennina l-isvelja li trin, trin, trin. Ejk nippruvaw inġennuha ftit aħna wkoll. Ejja nippruvaw inġennuha naqra. Biex tiegħu pjaċir binna naħseb Fabiola jiena. Għanna unek inkiseb għalat Sara. Qed tirrabja wisq naħseb. Trin, trin, trin. L-imbaġġit il-mama tiġri. Fabiola, ismadu l-ħin. Jaqgħu ma jafx li festa dak l-imbirek tfejjarin. X'kienet mela llum? Il-festa. Kella ġurnata ta' skola jew le? Le. Mela diż Fabiola miskina. Għamet ta' xejn, għasħaq dal-istorbju kollu. X'taħsbu, ħadd tkun iżjed irrabjata issa Fabiola? Jew kuntenta li tista' tkompli torqod ftit ieħor? Taħsbu li ħajrnexxiela tkompli torqod issa wara dal-istorbju kollu? Tajjar in-nas. Għaw min wara ħafna storbju ma titajjar in-nas u ma jkunx jista' jerġa' jorqod? Imma forsi Fabiola min jaf ħadet pjaċir illi
insertat festa u tista' tkompli torqod. U hekk kif qegħdin taraw ġejna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. Oġobkom! Iwa. Qabel ma nagħmlu l-attività tal-lum, kontu qegħdin tinnutaw xi ħaġa waqt li jiena kont qed naqra. Ħanerġa' inqalleb ħafif u naraw daqsxejn. Pereżempju, araw daqsxejn hawnhekk. Għax hawnhekk kienet tgħidha Fabiola. Hemm ċertu partijiet iva tgħidhom Fabiola direttament kif ukoll il-mama tagħha meta daħlet fl-aħħar. Però ħanaqra daqsxejn l-aħħar kliem jiena ta' din il-paġna. Trin Antonin, xplun inqum. Jirrimaw. Dan il-ktieb infatti huwa poeżija. Huwa kollu strofi mela pereżempju. U Antonin Isfalani. Ukoll jirrimaw. Ekku, ukoll għandna rrima fit-titlu tal-ktieb mela l-isem tal-Iżveljarin. Tirrima mal-kelma Żveljarin. U kif qegħdin taraw, hawnhekk għandna strofi, mela hawnhekk għandna strofa b'4 versi. U dejjem hekk kif qegħdin tinnutaw, għandna 4 versi oħra, u kullum kien għandna rrima, pereżempju, Fabiola, skola, għandna rrima. Hawnhekk l-istess għandna strofa ta' 4 versi, għandna 6 tifla, dalma, ħolma, għandna rrima tajjeb. Mela hawnhekk tkunu qegħdin jekk taqraw dan il-ktieb tkunu qegħdin taqraw poeżija fl-istess ħin. Issa llum aħna qegħdin f'din l-afdal ambjent u għandna lill-Iżveljarin magħna u għandna l-Fabiola u l-pupa tagħha jew inkella oħta żgħira. Aħna llum iddeċidejna li ħanagħmlu biċċa reċta u lilkom nistedilkom tagħmlu bħalna tippretendu li qegħdin reqdin, ġibu l-Iżveljarin li probabbli lkom daqsxejn ma tisimgħu u għodu doqqu ftit, u għodu ta' parsi irrabjaw ftit miegħu. Imbagħad tirrealizzaw li dan l-Iżveljarin qajjimkom ta' xejn, għax fil-verità hija ġurnata ta' festa u ma kellkomx għalfejn tqumu. X'nagħmlu Fabiola u l-pupa tagħha jew oħta żgħira norqdu xi ftit nerġgħu. Mela ħanerġgħu norqdu, raqdu, reqtin huma. U l-ewwel ħaġa li ħanibdew huwa daq eżatt ma' 6 u di Fabiola da fl-isbaħ ħolma. Mhux ħatgħidlu. Illum ma stajx kollha biżgħat fil-klass. U ħaterġa' torqod u ħatiġbed il-kutra l fuq wiċċha, l-kutra s-safra, araħħa. Ħatagħti kemm lilha, kemm lill-pupa u kemm lill-pupu oranġjo illi għandha Fabiola tagħna. U għedha tħarislu naqra bl-ikra lill-Iżveljarin, mhux veru? Xejn minn barra, xi sabiħ, rat, imma Żveljarin xorta waħda. Ida! U x'se tgħidlu Fabiola? Tafu li jiena kixtaq il-testijiet, għallum il-tekniċi għas-klassijiet l-eżamijiet. Ħadkompli tkellmu ħatgħidlu fuq is-sodda. Imħatta jisa. Is-sodda. Is-sodda suma barra, il-nasa ħarħari. Imħatta jisa saba għad-nas veru kbir. Tkompli torqod Fabiola għandha nas veru kbir qalet. U hawnhekk arawha Fabiola reġgħet tkebbet ġol kutri flimkien mal-pupa tagħha u mal-pupu tagħha. La tajtux ħalli terġa' torqod għax hekk tixtieq filwaqt li Antonin l-Iżveljarin dejjaq. U Fabiola da toħlom, biex da toħlom Fabiola.
Bil-pasti. U appena Fabiola tkun se tieħu pasta, reġa' daq l-iżbeljarin. Ma jħallix toqgħod riqda u x'ħadd jgħidlu. Ir-rabjata filgħodu trid tarmih qalet, trid tarmih Fabiola filgħodu. X'iddeċida li jkompli jagħmel Antonin? Ma jridx iħalliha bikwieta Antonin. Imbaġġi tilma ma tiġri ħankun jiena f'dal każ. Fabiola, isma' għadu l-ħin. Jaqgħu ma jafx li festa dal-imbierek żbeljarin. U hekk irreġtajna ftit din l-istorja aħna u nistedinkom tagħmlu bħalna tirreġtawha ftit permezz ta' żbeljarin sodda naf li għandkom żgur, żbeljarin naħseb ikollkom ukoll. Tajjeb, nispera li għoġbitkom din l-istorja, nispera li ħadtu gost magħna, nistedinkom tkunu magħna darba oħra u kif nagħlqu dejjem. 3, 2, 1 il-qari tal-ġen.